Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ tmajtuni, kont bil-aċċis ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss qed jitqassam l-ikel imma jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura r-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu jiċċelebraw birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu f'link ta' li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd ikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Anqal mulej ir-rida tal-fidili tiegħek biex jitħejjew dejjem aħjar ħalli jagħmlu frott ta' emejjen qaddisa u jkollhom dejjem l-għajnuna tat-tieба tiegħek. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li jwalla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. Jien, Daniel, kont qiegħed inħares f'dera li kelli bil-lejl u wara l-erba' tirjieħ tas-sema bdew iqanqlu l-baħar il-kbir. U mill-baħar ħarġu erba' bejjem kbar, waħda mhijiex bħall-oħra. L-ewwel waħda kienet qisha l-jum bil-ġwienaħ ta' ajkla. Jiena u nħares ġwen ħajja inqalawla, intrifet mill-art, waqfuha fuq riġlejja bħal bniedem u tawa qalb ta' bniedem. U wara, kien hemm bima oħra, it-tieni waħda, qisha ors, u waqfuha fuq ġenb wieħed. F'ħalqa bejn sniena kellha 3 kustilji u qalula: kull laħam kemm trid. Imbagħad ħarist u wara kien hemm oħra, qisha leopard b'4 ġwienaħ ta' tajra fuq daru. Din il-bima kellha 4 tirjus u tawa seta' kbira. Wara dan ħarist fl-istess deriet li kelli bil-lejl u wara kien hemm ir-raba' waħda, bima tal-biża' u twerwrek, ta' saħħa tal-għaġeb, bi snina kbar tal-ħadid.
dittikol u tfarrak u taffeċ il-fdal taħt saqajja. Din kella 10 tiqru, ma kienx bħal bejjem l-oħra ta' qabilha. Qatt inħares sewwa lejn il-qru u wara f'nofshom nibet qarn ieħor żgħir. 3 mill-qrun l-oħra inqalgħu minn eruqhom quddiem dan il-qarn li kellu għajn bħal ta' bniedem u fommu ilablab ħafna kliem arroganti. Kont għadni qed inħares meta tqiedu xi tronijiet u wieħed xieħ fil-omor qgħad bil-qiegħda. Ilbisu abjad silġ u xuxtu bajda suf. Ilsla tan-nar it-tron tiegħu, nar iħeġġeġ ir-roti tiegħu. Xmara ta' nar kienet għaddejja, ħirġa minn qoddiemu. Eluf ta' eluf kienu jaqduh u 10,000 ta' 10,000 wieqfa qoddiemu. Il-qorti qadet bil-qiegħda u l-kodba infetħu. Jien bqajt inħares, imbagħad minħabba l-ajat u l-kliem arroganti li kienet jgħid il-qarn waqt li kont inħares li l-bima qatluha u ġisimha erduh u taw ħannar. Lil-bejjem l-oħra neħħewlhom setethom, iżda lilhom ħallewhom ħajjin sa ma jaslulhom il-ħin u l-waqt. U bil-lejl der li qiegħed nara bħal iben ta' bniedem ġej misħab tas-sema li baqa' sejjer sa xieħ fil-omor u resquh quddiemu. U taw ħakma ġieħ u saltna biex lilu jaqdi kull ġens u poplu u lsien. Ħakmitu ħakma għal dejjem li ma tgħaddix u saltnatu li ma tinqeritx. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Flimkien, faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku muntani u għoljiet il-mulej. Birku kull ma jinbet fl-art il-mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku wejjun il-mulej. Birku ibħra u xmajjar il-mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku ħud kbir u kull ma jsiġ fl-ilma il-mulej. Birku tjur tal-ajru il-mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku bejjem salvaġġi u mansi kollha il-mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Qawwu qalbkom u werfaw raskom għax il-fidba tagħkom hi fil-qrib. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu din il-parabola: ħarsu lejn is-siġra tat-tin u s-siġar l-oħra. Ma li tarawhom jarmu intom stess tintebħu lis-sajf diġà fil-qrib. Hekk ukoll meta taraw dan jiġri, kunu għafu li s-saltna ta' Alla hi fil-qrib. Tassew ngħidilkom li ma jgħaddix dan in-nisel sa ma jiġri dan kollu. Is-sema u l-art jgħaddu, imma kliemi ma jgħaddix. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kliemi ma jgħaddix. Dan huwa li jgħid Ġesu llum fl-Evanġelju skont San Luqa u jgħid dan b'kuntrast mas-sema u l-art. Jgħid is-sema u l-art jgħaddu imma kliemi ma jgħaddix. Qed jgħid xi ħaġa kbira ħafna għaliex meta qed jgħid is-sema u l-art qed jgħid kollox. Ir-realtà kollha tal-ħajja tagħna, kollox jgħaddi imma kliemu ma jgħaddix. Ġesu jgħid li kollox jgħaddi u aħna nafu
li dini l-esperjenza tal-ħajja tagħna bnedmin xejn mhu għal dejjem. Kollox se jkollu xi mument jew ieħor it-tmiem tiegħu. U għalhekk l-ewwel messaġġ li qed jagħti lilna bħala dixxipli tiegħu Ġesu huwa li aħna ma norbtux qalbna ma' dak li għaddi. Għax jekk norbtu qalbna ma' dak li għaddi, ifisser illi qed norbtu qalbna ma' xi ħaġa li tispiċċa fix-xejn. U nindunaw aħna mill-ħajja tagħna stess li jew aħna ngħaddu u nħallu l-affarijiet hawnhekk dak li nkunu granfajna magħhom jibqgħu hawn. Jew inkella f'mument minnhom imbagħad se jispiċċa kollox ukoll. Imma Ġesu jgħid messaġġ ieħor importanti ħafna, mhux biss li ma norbtux qalbna ma' dak li jgħaddi, imma jgħid kliemi ma jgħaddix. Il-kelma tiegħu għandha valur dejjemi, tibqa' għal ħajja ta' dejjem. Niftakru aħna dak l-episodju sabiħ. Sabiħ minħabba dak li qal Pietru, mhux minħabba dak li għamlu xi dixxipli meta Ġesu kien qed jitkellem. U kien hemm xi dixxipli qalu jibes dal-kliem. U l-Evanġelju Sont San Ġwan jgħid illi minn dakinhar bosta dixxipli telquh. U Ġesu dar fuq it-tnax u qalilhom tidux tmorru intom ukoll. U Pietru qallu mulli għand min immorru. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. U aħna minna u għarafna li inti l-qaddis ta' Alla. Innutaw il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Kifu l-istess li qed jgħid hawnhekk, kliemi ma jgħaddix. Għalhekk importanti li aħna nieħdu dan il-messaġġ għall-ħajja tagħna, illi aħna norbtu qalbna mal-kelma ta' Ġesu, il-kelma li tibqa' li ma tgħaddix. Kelma ta' Ġesu hija l-kelma li ma tqarrax bina, imma turina dak li hu veru. Hija kelma li ma tgħidx sempliċement dak li joġobna, imma turina ir-realtà sħiħa tal-ħajja. Hija kelma li ma ddaħħalniex ġoħajt, imma turina t-triq li għandna naqbdu illi tagħmlilna l-ġid. Hija kelma li ma tħalliniex fejn aħna nistaġnaw, imma hija kelma li tgħinna biex ninbidlu għall-aħjar. U hija kelma li ma tgħidx sempliċement dak li jaqblilna fil-mument imma tagħtina viżjoni fil-ħajja li mbagħad turina dil-kelma dak li hu l-aħjar għalina, mhux sempliċement dak li jaqblilna dak il-ħin. U għalhekk il-kelma ta' Ġesu hija kelma li lilna qatt ma tħallina fil-biża' jew inkella taħt il-teħt ta' qalbna maqtuha. Tant jista' jiġri li minħabba is-sitwazzjoni ta' madwarna jew inkella minħabba n-nuqqasijiet stess tagħna, aħna naħbtu naqtaw qalbna. Ma hija l-kelma ta' Ġesu li tgħinna qatt ma naqtaw qalbna dejjem nimxu l-qudiem b'kuraġġ, għaliex hija l-kelma li tgħinna biex nelbu l-biża'. Hija l-kelma li twassalna għall-ħajja ta' dejjem, fejn aħna rridu naslu u l-fejn il-kon mixjin. Ġesu, f'mument minnhom id-dixxipli tiegħu jgħidilhom il-kliem li jien qedtilkom huwa spirtu u ħajja. Nitolbu l-mulej llum biex aħna din il-kelma tiegħu dejjem nilqawha, nożżuha, nixuha, illa għaliex hija l-kelma li għandha valur etern. U nitolbuh biex aħna dejjem norbtu qalbna
mal-kelma tiegħu li twassalna għal ħajja ta' dejjem u fl-istess waqt tgħinna biex hawnhekk f'din id-dinja narfu kif ngħixu l-aħjar iż-żmien li għandna hawnhekk. Jew issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna nemmnu fil-kelma tiegħek u tkun illi tmexxina fil-mixja tal-ħajja tagħna u norbtu qalbna mal-kelma tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati mulej l-għenuna tiegħek l-morda kollha dawk qegħdin fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll għall-kura barra minn Malta jew fid-djar tagħhom u nitlob speċjalment ukoll għal dawk li qegħdin bħalissa fl-ITU li jeħtieġu ħafna l-għajnuna u t-talb tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fl-Ukrajina, għal-paċi fl-Art Imqazza, f'Iżrael u Palestina. Nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li jinsabu waħedhom biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem mulej aħħom fi ħdanek għati wkoll il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb qed nagħmulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mill-idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja Mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti qaddisa li jintritna nikkonsagraw l-ismek u għamel li nobdu dejjem il-kmandamenti tiegħek biex bis-saħħa ta' dawn l-offerti noġbu lit-tjieba tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tamma sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisinu l-anġel kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, isnewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek
Osanna floli ta' smewit. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna floli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxered għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Antommi għaddej tiegħek minn hemm jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħinna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla mis-sieli tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna, missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, wala daħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq li xi jidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox inti timlina bil-ferħ bis-sem li tagħtina fil-ħwejjeġ qaddisa tiegħek. Amen nitolbuk li aħna qatt ma ninfirdu minnek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Minn żmien il-COVID ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min jsajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, min-nies
professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euro, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Nofru dan il-Rożarju għabżonijiet tal-Papa Franġisku biex il-mulija tieħi s-saħħa u l-għajnuna kollha li jeħtieġ fil-qadi tal-missjoni tiegħu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna għalik jismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġeneral kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi sartnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfirna d-dubietna bħalma nafru l-menuħa tiegħalina, wala daħallix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna li kismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi sartnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfirna d-dubietna bħalma nafru l-menuħa tiegħalina, wala daħalni fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dobietna ħarisna minna tal-infern, u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dobietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-dinja amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dobietna ħarisna minna tal-infern, u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija
meta Sina Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Mis-sien li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, għaffirna d-dobietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u la daħanit fit tiġrib iżdaħlisna mid-dinja ammen. Slima dik Marija bi grazza memlija l-murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa fissija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazza memlija l-murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa fissija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazza memlija l-murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa fissija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazza memlija l-murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa fissija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazza memlija l-murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa fissija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazza memlija l-murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa fissija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazza memlija l-murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa fissija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazza memlija l-murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa fissija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazza memlija l-murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa fissija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazza memlija l-murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa fissija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissimo rina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dubitna ħarisna minna tal-infern u ġenera bih kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dobietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u la daħanit fit tiġrib iżdaħlisna mid-dinja ammen. Slima dik Marija bi grazza memlija l-murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazza memlija l-murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazza memlija l-murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazza memlija l-murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazza memlija l-murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazza memlija l-murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazza memlija l-murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazza memlija l-murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazza memlija l-murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen.
Slima lik Marija bi grazzi memnija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina medinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minna tal-infern u ġena l-erwih kollha u jien id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwalina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek. U ħanina, u pija, u ħelwa Verġine Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrina d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina. U la daħani fi tiġrib iżda l-isna mid-denja, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina medinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddirilhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal-btana. Kristu il-qattal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisa alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Malla. Itlopalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopalina. Ta' Kristu. Itlopalina. Il-Knisja. Itlopalina. Tal-ħnina. Itlopalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlopalina. It-tama. Itlopalina. Liżjed safja. Itlopalina. Liżjed nadifa. Itlopalina. U xebba. Itlopalina. Bla teba. Itlopalina. Li tissoq l-imħabba. Itlopalina. Tal-aġeb. Itlopalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlopalina. Ta' min ħalaqna. Itlopalina. Ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kollok għaqal. Itlopalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlopalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlopalina. Xebba kollok seta. Itlopalina. Xebba kollok ħnina. Itlopalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopalina. Mera ta' qdusija. Itlopalina. Tron tal-erf. Itlopalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlopalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlopalina. Amara ta' kull grazzja. Itlopalina. Amara ta' kull tieba. Itlopalina. Warda mistika. Itlopalina. Torri ta' David. Itlopalina. Torri ta' Lavorju. Itlopalina. Dar ta' derb. Itlopalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlopalina. Bib ta' sema. Itlopalina. Kewba ta' filodu. Itlopalina. Saħħa tal-morda. Itlopalina. Kem tal-midinbin. Itlopalina. Faraġ tal-migranti. Itlopalina. Faraġ tal-imniktin. Itlopalina. Għajnuna tal-insara. Itlopalina. Sultana tal-anġli. Itlopalina. Sultana tal-patriarki. Itlopalina. Sultana tal-profeti. Itlopalina. Sultana tal-apostli. Itlopalina. Sultana tal-martri. Itlopalina. Sultana tal-konfessuri. Itlopalina. Sultana tal-verġini. Itlopalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlopalina. Sultana mtella s-sema. Itlopalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlopalina. Sultana tal-familja. Itlopalina. Sultana tal-paċi. Itlopalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilina għaddijatijek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni kunu meħlusin midwejja ta' issa. Ungawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu għalna li tolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra
li ġeru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-Feddej u għarus tal-Verġni Marija. Li Alla fdalek lil-ibnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe ikun missiera lilna wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pesani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-allalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata Kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlub dwar jissaħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Imbirek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.